Pajjiżna jagħti ħares lejn investimenti sostenibbli li jgħinu lil pajjiżna jagħmel trasformazzjoni ekonomika tħares iżjed il-qalbiet ambjentali u diġitali. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Ministru għall-Ekonomija l-Fondi Ewropew u l-Artijiet Silvio Xkembri waqt li wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti ftit wara li tħabbar investiment kbir f'pajjiżna fil-pass li jmiss fis-servizzi offruti tal-internet. Il-Ministru fakkar kif qabel l-2013 fi żmien l-aħħar Gvern Nazzjonalista pajjiżna kien suġġett tal-ekonomija staġnata mingħajr ebda tkabbir ekonomiku. U nnota li kien għalhekk li l-ekonomija kellha bżonn xokk anke bis-sem ta' industriji deskritti bħala high labor intensive, jiġifieri li jirrikjedu numru konsiderevoli ta' riżorsi umani. Xkembri stqar li din il-politika ħallet il-frott tagħha fejn fost l-oħrajn pajjiżna prattikament m'għandux qatt u kulħadd u impjegat. Minkejja dan u qal kif kull ftit snin l-ħtiġijiet ekonomiċi tal-pajjiż jinbidlu u għalhekk il-politika ekonomika tal-Gvern tal-ġurnata trid tinbidel biex tadatta għalihom. U kien għalhekk li fl-2019 mhux issa fl-2019 bdejna eżerċizzju wkoll sabiex naraw anke x'tip ta' investiment naċċettaw lejn pajjiżna. Ejja nagħmlu distinzjoni bejn li ma nibqgħux ikollna tkabbir ekonomiku li jibqa' jkollna tkabbir ekonomiku sostenibbli għal pajjiżna. Fil-fatt qal li mill-2019 il-Malta Enterprise bdiet tkun selettiva fl-investimenti li taċċetta f'pajjiżna kif din bdiet tenfasizza fuq tkabbir ekonomiku aktar sostenibbli. Hawnhekk Xkembri elenka x'inhuma dawn l-attivitajiet li waslu biex pajjiżna ikompli esperjenza tkabbir sostenibbli. Attività li bbażata fuq l-aspett teknoloġiku, attività bbażata fuq il-high value added, attivitajiet bħal farmaceutika, bħal l-avjazzjoni, dawn huma attivitajiet li fil-fatt kif rajna l-investimenti li ħabbarna riċentament u fil-ġimgħat li ġejjin nista' ngħidlek ħanħabbru tal-inqas 3 investimenti b'saħħithom oħra li huma kollha f'setturi li huma high value added li ma jirrikjedux ammont kbir ta' nies imma n-nies li jirrikjedu ċertu skills u allura li ħallsu pagi tajbin u li l-pajjiż ħallulu ġiet tajjeb fosthom f'industri bħal farmaceutika u industri fit-teknoloġija li allura hemmhekk tmur ma' dak li beda jispjega il-bieraħ il-Prim Ministru f'aktar dettall. Fil-fatt waqt li l-4 wara nofsinhar ġie intervistat mill-kollega Xanaya Farrugia fuq One Radio, Roberta Bella sostna li pajjiżna qed iħares li jirnexxi bnies li għandhom kwalità u ħiliet waqt li jkunu sostenibbli. Itkabbir fejn araħ jiena f'dak is-setturi li jipproduċu joffru karriri aħjar u meta ngħid karriri aħjar huma dawk li jagħtu salarji aħjar, dak li jagħtu kundizzjonijiet ta' xogħol li huma aħjar, huwa tkabbir ekonomiku li jkun ukoll katalista għall-ambjent aħjar u mhux ikun tkabbir ekonomiku illi jiġi head-on mal-ambjent jien nemmen li tkabbir ekonomiku sostenibbli u t-tisħiħ ambjentali jimxu flimkien u ma komplementari għal xulxin. Hawnhekk il-Prim Ministru enfasizza l-edukazzjoni u t-taħriġ biex aktar Maltin jieħdu l-opportunitajiet li hemm f'xogħlijiet li għandhom pagi b'saħħithom. Mal-medja l-Ministru Xkembri qal ukoll li l-Gvern se jibqa' kommess biex jinċentiva dan it-tip ta' investiment fosthom permezz tal-Malta Enterprise biex ikunu attirati kumpaniji li jinvestu b'mod sostenibbli f'pajjiżna. Dan minn barra investiment ieħor fl-istituzzjonijiet edukattivi ta' pajjiżna li jkomplu jippreparaw studenti Maltin u Għawċin bil-ħiliet li dawn il-kumpaniji jirrikjedu. Il-Ministru Xkembri tenna li dawn l-inċentivi se jkomplu jissaħħu fil-budget li ġej billi jenfasizza l-qalba diġitali u ambjentali ta' pajjiżna.